L-eks Ministru George Pulicino ġustifika 800,000 euro li nħafru lill-operatur tal-Port Ħieles billi qal li l-Gvern kellu 2 miljuni maħsuba għal ground tal-futbol u pitch tal-water polo f'Birzebbuġa. 800,000 bil-memorja tiegħi il-Gvern ħaffirhom lil Freeport. Imma mhux biss għamel commitment ta' 800,000 li qed issemmi int, għamel commitment ta' vot akbar jekk min issejjer żball kien xi 2.1 million fuq żewġ proġetti minn fondi nazzjonali. Għalkemm dawn huma żewġ proġetti li kienu ilhom jissemmew is-snin, kien biss f'Ottubru li għadda li l-Gvern beda x-xogħol fuqhom. Intant il-Kunsill Lokali kien se juża 800,000 euro għal proġett f'Widbuni. L-eks Ministru Pulicino qal ukoll li l-Gvern Nazzjonalista neħħa l-periklu minn Birzebbuġa. Stqar li fil-każ tal-proġett tal-mili tat-tankijiet tal-gas tal-Qajjenza, il-Partit Nazzjonalista neħħa l-periklu. Dan meta njora r-rakkomandazzjoni tad-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili li kien wissa li l-ħażna f'Benajsa tidħol fil-flight path tal-ajruplani. Ġaħna il-periklu bħal każ tal-Qajjenza neħħejnieh minn Birzebbuġa. Skont l-eks Ministru Pulicino, l-Gvern Nazzjonalista kien solva l-problema għax għamel tajjeb għall-assigurazzjoni. Mistoqsi fuq l-inċineratur li wkoll kien ser jintefa' fin-naħa t'isfel ta' Malta, George Pulicino wieġeb hekk. Naħseb illi fuq l-inċineratur jkollna ċans kemm trid nitkellmu, m'għandna xejn x'nistħu.